Meta l-kap tal-Oppożizzjoni jitkellem kontra żieda fl-ispiża rikorrenti, ikun qed jitkellem kontra l-investiment li jsir ta' kuljum fil-qasam tas-saħħa. Saħaq dan il-Partit Laburista li f'konferenza tal-aħbarijiet fisser kif iż-żieda fl-ispiża rikorrenti fil-qasam tas-saħħa rat li jissolvew problemi bħal dawk tal-mediċini out of stock u l-pazjenti fil-kurituri. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fern u d-Deputat u Kirurgu Franco Merċieqa fissru kif b'ekonomija b'saħħitha fil-qasam tas-saħħa żdiedet l-ispiża kull fejn kien hemm bżonn. Dan il-Partit Nazzjonalista ma jistax jifhem li xi ħaġa tant bażika li jekk inti żżid daqsxejn capital expenditure bil-fors ħajkollok iżżid ir-recurrent. U r-recurrent fis-saħħa żidnieh u n-nies jaraw id-differenza, jaraw is-servizzi li qed jkunu fil-ħin li l-waiting time naqas għal kollox mhux biss biex tagħmel test imma anke biex tagħmel operazzjoni. U għalhekk il-poplu Malti hu moqdi ħafna ħjar b'dan l-investiment. Fost oħrajn f'konferenza tal-aħbarijiet kien spjegat kif il-Gvern żied in-nefqa tal-ispiżerija tal-għażla tiegħek minn 3 miljun euro għal 11 miljun euro. In-nefqa fis-saħħa mentali telet minn 24 miljun euro fl-2012 għal 32 miljun euro llum. Kien hemm ukoll żieda fin-nefqa tal-pagi għax il-Gvern daħħal aktar professjonisti f'dan is-settur. Minn 166 miljun euro illum jintefqu 250 miljun euro. Dawn iċ-ċifri flimkien ma' investimenti oħra li jridu jsiru huma prova ċara li huwa l-Partit Laburista l-uniku garanzija ta' saħħa b'xejn u ta' kwalità. Il-Partit Nazzjonalista tikkritikana tal-li nafqu aktar flus, imma għar minn hekk il-Partit Nazzjonalista issa permezz ta' Tonio Borg qiegħed jgħid li s-servizz tas-saħħa f'Malta ma jistax jibqa' b'xejn. Aħna bħala Partit Laburista determinati li nżommu servizz tas-saħħa b'xejn, fil-fatt il-Partit Laburista huwa l-unika garanzija li s-servizz tas-saħħa f'Malta jibqa' b'xejn għall-Maltin u l-Awċin kollha.